Għajn ta' bniedem qatt ma rat, widna ta' bniedem qatt ma semat, lanqas għad daħal f'qalb ta' bniedem x'lesta Alla għal dawk li jħobbuh. Kif immela bniedem jista' jifhem il-kobor tar-rebħa ta' Kristu, x'ħin rċieva minn Alla l-Missier l-unur u glorja bi ħlas tal-umiljazzjonijiet li ġarrab fid-dinja biex jagħti sebħ lill-Missier. Jista' forsi bniedem jifhem il-ferħ ta' qlubna x'ħin aħna l-anġli rajna fil-lemin ta' Alla l-Missier il-Kristu, imqiegħed avukat u saċerdot għal maħfra u ħnina lejn il-bnedmin li Satana fehem li jiġbed miegħu kollha ejra fil-kastik etern. Satana iżda qatt ma basar fuq dan il-kbir misteru li l-kelma ta' Alla ssir bniedem u taqa' vittma s-saħħa tal-bnedmin bit-tpattija tal-uffiżi kollha tagħhom. Min tant deni li Satana malizzjuż u qattil fehem jikkaġuna lill-bnedmin, ġibed fil-fatt fuqhom il-koll l-aqwa ġid, l-akbar onur li aħna l-anġli f'kull dinjità tagħna ma jistax ikollna, jiġifieri li jissejħu li jitalla. Alla nnifsu lanqas ma staħa jissejjaħ wieħed mill-aħwa tal-bnedmin, għalhekk hi vleġġa terribbli għal misħutin demonji s-sentenza verbum Dei caru factum est, għax permezz ta' Kristu kull ħila, kull forza ntfitlu lix-xitan għal dejjem. Ima wrat il-ħajr mill-bnedmin kollha lis-Sinjur Ġesu Kristu, unur u glorja għal dejjem. Jistqarku lil sin lis-Sinjur Ġesu Kristu huwa fil-glorja ta' Alla l-Missier.